Gvern ġdid nazzjonalista iwiet level playing field fost l-iżviluppaturi, kontrarju għal Joseph Muscat li jippreferi ftit żviluppaturi minn oħrajn. Hekk saħaq il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ambjent u l-Artijiet Ryan Kallus meta kien qed jindirizza attività politika tal-Partit Nazzjonalista fin-Nadur Għawdex. Il-Gvern ġdid nazzjonalista jaħdem biex ikun hemm il-level playing field. Għaliex l-iżviluppaturi llum jafu illi hemm l-iżviluppaturi li huma tal-qalba u li għalihom Joseph Muscat itihom l-ola torri u jtihom l-iktar permessi sbieħ. Mbagħad hemm il-maġġoranza tal-iżviluppaturi fejn dawn iħossuhom second class. U aħna nemmlu li din mhijiex politika ġusta. Lanqas ma toffri ekonomija għaliex igawdu il-ftit għall-iskapitu tal-ħafna. Din kienet waħda mill-punti li kienu diskussi waqt laqa li l-oppożizzjoni kellha mal-iżviluppaturi. Ryan Kallus fakkar li l-gvern ta' Joseph Muscat għal aktar minn darba għażel li jwarrab investiment Malti għax ipprefera investitur barrani bħalma ġara fil-każ tal-Air Malta, is-suppost Università Amerikana u l-privatizzazzjoni tal-isptarijiet. Ryan Kallus tkellem fid-dettall dwar il-proposti li l-oppożizzjoni resqet fil-laqa tagħha mal-iżviluppaturi. Fost dawn, it-tnaqqis fir-rata tal-Capital Gains Tax, inċentivi fiskali lis-settur tal-kostruzzjoni biex jitejbu l-operat tagħhom u tfassil u twettieq ta' pjan nazzjonali għall-infrastruttura li jista' jiffaċilita trasport bejn iż-żewġ gżejjer. Id-diskussjoni kienet indirizzata wkoll mill-kandidat Albert Buttigieg li foka d-diskors tiegħu fuq il-proposti konkreti tal-oppożizzjoni li ser jagħtu serħan il-moħħ u dinjità lill-anzjani Maltin u Għawċin. Fil-waqt li qegħdin nagħtu serħan il-moħħ iktar lill-anzjani tagħna, qegħdin ukoll nurhom ir-rispett, l-apprezzament, id-dinjità ta' anzjani li huma. Albert Buttigieg irrefera l-proposta li Gvern ġdid nazzjonalista jolli l-pensjoni u jneħħi t-taxxa ta' dħul minn fuq il-pensjoni kif ukoll l-impenn li l-anzjani jibdew jieħdu l-mediċina tagħhom xejn. Albert Buttigieg sostna li dawn il-proposti huma xhieda li l-Partit Nazzjonalista jrid iwettaq politika li minnha jgawdu l-ħafna u mhux il-ftit. Politika li flok tintuża biex wieħed jisserva biha, tintuża biex tħalli differenza.